li ninvistak, o Ġesu sagramentat, fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xeddin barka tiegħek b'mod li tibqa' dejjem miegħi. Glorja lill-Missieru lill-Iben u l-Ispiritu Sant. Għal-fema tal-Papa. Missierna li inti bismawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek kull titint kif is-sema wejda fl-art. Tima lik Marija bi grazzja mnija l-mdejmija kim rekenti fost nisan bijek l-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Spiritu Sant. Sanamlu ftit momenti ta' skiet fejn impoġġu kol anke l-intenzjonijiet tagħna għal din il-moment ta' talb quddiem Ġesu Ewkaristija. Niftakru fis-saċerdoti tagħna, niftakru fis-saċerdoti morda, mod partikolari nakkompanjaw l-Dun Pawl Cardona li l-bieraħ tal-Londra biex ikompli t-terapija tiegħu. Ntolbu wkoll anke għas-saċerdoti li forsi jħossu daqsxejn abbandonati, mitluqin, u mhux mifhuma. Tolbu għalihom, tolbu għal dawk li xtaqgħu jiġu wkoll anke magħna lejla u forsi mħabba xi impenji oħrajn ma setgħux ikunu magħna. Nidifdejna l-karti sabiex nibdew flimkien it-talba tal-għasar.
Il-mulej jżomni fil-kent tiegħu u l-ħelles tiegħi. Alleluja. Imbirek il-mulej blata tiegħi li ħariġli idejja għat-taqbida u sabajja għat-taqtija. Tarka tiegħi fih jien nistken u li rażżan il-popli taħti. Bħal daqsxejn ta' nifs u l-bniedem, bħaddel li jgħaddi u ma jimu. Għamil il-bera u xerridhom faqqa sajjetti juħarrabhom. Eħlisti mnejt il-barrani li f'ommu jgħid il-gideb u l-emintu jixet il-qerq. Kif kim il-bidu issaw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen flimkien. Il-mulej jżomni fil-kent tiegħu u l-ħalles tiegħi għalli. Nżuħaj lill-Alla li tagħna r-rebħa b'Sidna Ġesu Kristu. Alleluja. U Alla, għanja ġdida rrid ninsiġlek fuq l-14 kordi nannijilek. Mis-sejf tal-ħażin ħarisni, eħlisni minejt il-barrani. ħajkunu lidna u żgħożiethom bħal xitel imlaħħaq sewwa. ħajkun l-imħażin tagħna mfawra u jagħtu kull xorta ta' ġid. Ebda selqa fis-swar u ebda ħarba, anqas għajat ta' niket fil-pjaċċa tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Flimkien, żuħaj lill-Alla li tagħna r-rebħa b'Sidna Ġesu. Ġesu Kristu u dak li kien fl-modi issa u għal-dejjem. Alleluja. Nżuħħajr mulej Alla li tista' kollox li jintu li kont tal-li ħadt il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. U jingħata ħlas mistħoq il-qaddejja tiegħek il-profeti. Staġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-satna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa tad-demm tal-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Ġesu Kristu u dak li kien fl-modi issa u għal dejjem. Lezzjoni qasira. Kristu miet darba minħabba dnubietna u li hu ġust miet għall-inġusti biex iressaqhom lejn Alla. Kien moti għall-mewt fil-ġisem imma ħajja fl-ispirtu. U issa salva lilkom ukoll, mhux għax tnadda fil-ħmiġ tal-ġisem, imma għax biqija talba l-Alla ħirġa mill-kuxjenza safja bis-saħħa tal-qawmin ta' Ġesu Kristu
li tela fis-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu taħtu s-setat u qawwiet tal-anġli. Issa nieqfu għal nisimgħu riflessjoni li għandna l-lejla preparata mid-Donnasju hija dwar Dum Mikiel u t-talb. Għandna nafu kemm huwa t-talb huwa essenzjali huwa vitali fil-ħajja tas-saċerdot. Nafu wkoll anke kemm Kristu fil-ministeru tiegħu kien jagħtih importanza u jsib momenti fi skiet u mwarrab minn kulħadd biex ingħaqad mal-mister tiegħu tas-sema. Hekk kollha naraw daqsxejn anke ħuna saċerdot Dum Mikiel kif kien iħares lejn il-momenti tat-talb tiegħu. Allura aħna wkoll anke nitħeġġu minn din il-ħeġġa li kellu. Hekk dak li ħanejt issa mhux tant sibtu fil-kodba ma dak li naf bir-relazzjoni tiegħi li kelli ma' Dum Mikiel kemm fis-seminarju u kemm ukoll meta sirt qassejt. Hekk naqsam dan il-riflessjoni tiegħi fit-tliet affarijiet, tliet momenti. L-ewwel wieħed meta kont is-seminarju kien jidher li huwa bniedem ta' tagħm kbir. Hekk kellu ħafna għal qalbu x-xewqa kontemplattiva li jkellem xi ħaġa kontemplattiva fid-dijoċesi. U kien bniedem li jispira hekk spiritwalità partikolari li ma ssibix hekk komuni fil-qassisija u fin-nies. Hekk l-ewwel waħda s-seminarju kellu frażi li għadha ddur anke ġew moħħi llum kien jgħid hekk with a prayerful mood. U kien jgħid kemm importanti li toħloq ambjent ta' talb u tiggosta l-preżenza t'Alla. Imma xi ħaġa li kien tolqotni kien ngħidlu jien xi kultant insiba diffiċli biex nitlob u kien jgħidli dawn il-kelmiet. Biżżejjed tgħidlu mulej nixtieq nitlob. Ma nafx nitlob, għallimni nitlob. Dan diġà talba, ix-xewqa li trid relazzjoni ma' Alla, ix-xewqa li tiltaqa' ma' Ġesu hija diġà talba. U xi ħaġa li hekk mxien biss imma sħabi li kienu mija s-seminarju kienet il-fatt tal-Ewkaristija, tal-Quddisa speċjalment. Kien jinsisti ħafna fuq is-silenzju. Is-silenzju u moħħ iffukat kien jgħid illi hija talba kbira. Il-silenzju u moħħ iffukat twaslek għall-preżenza t'Alla. U allura hija talba kbira li tqajt verament ma' Alla. U għalih l-Ewkaristija Quddisa kienet xi ħaġa kbira ħafna. Xi ħaġa li kienet importanti tant li wara it-qarbin jien naħseb jien għandna ħafna talmu minnu minn dan. Wara t-qarbin kien jagħmel mument ta' skiet ħalli kien hemm verament rapport mal-Alla, mhux hu biss ma kien jgħin lin-nies ta' madwaru illi mhux wara t-qarbin ngħidu ringrazzjament u spiċċa hemmhekk, imma li tieqaf u tħalli s-silenzju jitkellem waħdu, x-silenzju fejn innifsu huwa talba. Mhux kemm ngħidu huwa importanti, imma kemm jien lest li nisma', kemm jien lest nilqa', kemm jien lest li s-silenzju jkellemni, x-silenzju huwa preżenza t'Alla. U allura kien jinsisti ħafna fuq il-mument tas-silenzju, speċjalment hekk wara t-qarbin. Hekk dak l-ispiritu ta' qalb merfuqa hekk lejn Alla. U anke frażi oħra li ta' spiss kien jgħid kienet din childlike u mhux childish faith. Il-fidi mibnija fuq dawn it-tliet binari kien jgħid li nafuhom ukoll aħna. Is-smieħ tal-kelma t'Alla mhux biss nippritkaw li nisemgħu aħna wkoll li nkunu nnamrati mal-kelma t'Alla. Kien jinsisti ħafna fuq dan l-importanza tal-kelma t'Alla fil-ħajja tal-bniedem, fil-ħajja tan-nisrani, aħsi per tal-qassejt. Imbagħad tiġi l-laqgħa tiegħi mal-Ewkaristija mhux biss fil-Quddisa imma anke f'mumenti li kien jgħidilna l-vista intima ta' filgħaxija ma' Ġesu Ewkaristija u anke l-karretta nisranija. Kienu tliet binarji li fuqhom tittibina l-ħajja tal-qassejs.
Hekk ma nixtieq nirrikonta żewġ ġrajiet li ġraw fil-ħajja tiegħi fil-kuntatt ma' Dun Mikiel. F'April tas-sena 1985 il-kappellan tal-parroċċa Dun Pietru nixtieq ikollu torbu ħafna għalih bħalissa ma tantx jiflaħ. Ħejja vjaġġ għal Russja, morna Russja mal-kappellan. U stieden ukoll lil Dun Mikiel biex jiġi magħna, fosthom kien hemm ukoll Dun Giuseppe qiegħed hawnhekk. U l-aktar ħaġa laqtitni, l-ewwel ħaġa kien għadna kemm ħierġa mill-komuniżmu, kien hemm ħafna sigurtà, kienu ħafna kontrolli, kien hemm ħafna mumenti ta' biżla x'kien għadhom ħiereġ mill-komuniżmu. U interessanti ħafna Dun Mikiel meta nkunu fil-grupp kien imur għal ġenb u joqgħod għal mument waħdu. U darba saqsejtu qed lu x'kun tagħmel hemm. Qalli kien nkun nitlob. U mhux biss, kull fejn kienu mmorru kellu pon għaw medalji tal-Madonna Mirakoluża u kif fejn imorru jixħet waħda. Jixħet waħda law, jixħet waħda lim kull fejn imorru. U ħaġa interessanti ħafna li fl-aħħar kważi l-aħħar ġurnata kienet jidhirli jien sibna knisja Kattolika żarmat iktar tixbaħ istalla milli kien tixbaħ lill-knisja. U dħalna fija u fl-aħħar derqa xieħ bil-bastun u aħna qednilu aħna qassisejn. Għalli mhux ħanemmidkom, ma nemminkomx intu qassisejn. Ġejtu hawn. Mbagħad fl-aħħar għalilna biex nikkonvinċi ruħi intu qassisejn titkantaw lis-Server Reġina. U kantajna s-Server Reġina u emmen, tant kemm emmen li jrid iqer. U niftakar li qarru il-kappillan bil-Latin, qarru bil-Latin. U nara Dun Mikiel fil-ġenb bajneħ bidmuħ. Hekk bajneħ bidmuħ jara din il-ġrajja qed tiġi qudiemu li wara għax għas-sejs jidilli għalilna inni 35 sena ma' qer għaliex ma nsib il-ħadd biex inqer għandu. U kien dak il-mument li morna aħna, kuriosità mhux ma kien hemm xejn jixjattirak biex morru l-knisja x'aħna konna fl-aħħar qastajna mmorru weħedna, kienna fi grupp ma kienna xi darba Pietru, Dun Pietru ħadd jafu, jaqbad karozza, nikruha u mmorru x'imkien rasna. U mbagħad daġen mmorru mal-grupp. U dan fettillu jaqbad karozza u sab lill-knisja u mmorna fija. Imma mbagħad Dun Mikiel qal li kieku taf kien hemm ferħan illum għaliex qed nara li Kristu għadu preżenti anke f'dan il-post li r-Russja komunista dak kollu li fija imma għadu hemm preżenti. Hekk laqtitni ħafna din il-ġrajja fil-ħajja tiegħi. U t-tieni ħaġa kienet fl-1992 meta huwa kien fundatur u anke kien joħsib il-Grupp Missjonarju Awċi u morna ġemija anzi hekk it-Tunezija. Hekk Tunezija u kellna magħna żewġ koppji magħna u morna biex nagħmlu esperjenza missjonarja hemmhekk. U l-ewwel ġimgħa morna fis-skola tas-Selezjani il-Manuba hija post qrib ħafna Tunis il-belt u konna nagħmlu xogħol volontarju hemmhekk. Imbagħad l-aħħar 5 ijiem morna fid-deżert ta' Duz, id-deżert qiegħed konfini mal-Alġerija. Min sat coach biex nitelgħu biex naslu hawn fuq. Id-deżert tas-Sahara deżert, ġifieri kien deżert tar-ramel u jibes ħafna. Interessanti ħafna, Dun Mikiel kien xtaqgħu ħafna dan mument, kien għax għall-iskop għalih ġien Tunis kien propju għalhekk biex immorru fid-deżert. Għax kien jgħidli ħudni darba fid-deżert, għax kien nsemmilu d-deżert, għax billi kont mal-kappillan li konna nżilna Tunis, konna morna kemm il-darba fid-deżert. Għalli, fl-aħħar morna d-deżert fid-dar tal-kappillan. Il-kappillan kellu dar fil-qalba tad-deżert fejn hemm il-Bidwini. U interessanti ħafna illi
aħna fid-dar kien hemm kappella żgħira u kien hemm jista' tagħmel mument ta' talb, imma kien ninnu taħil Dum Mikiel kien iqum bil-lejl u kien jagħmel irjieli jitlob ġa kappella waħdu. Ma nistax ninsa żewġ ġrajiet sbieħ din l-esperjenza tad-deżert. L-ewwel waħda il-lejl ta' adorazzjoni ġewwa kamp tal-Bidwini ġa d-deżert. Tara biss il-sema mdewwar kullum kien kwiekeb u ftit nar u għadna hemmhekk nagħmlu lejl ta' talb fil-qalba tad-deżert. Biex juri li Kristu huwa preżenti anke hawnhekk hawn Kristu minkejja l-ambjent kollu Musulman li hemm li żgur ma kien hemm ebda traċċja ta' Kristu fil-dan il-post, imma sewwa Ġesu qiegħed preżenti hawnhekk fostu aħna qegħdin nadurawh. U t-tieni waħda kienet il-Qudiesa fid-deżert fejn żul ix-xemx, xi ħaġa impressjonanti, sabiħa ħafna. U ma kienx faċli għax niftakar li żewġ Bidwini għamluna l-ħobża għall-Qudiesa u l-ħobża kienu jagħmluha billi jagħmlu l-għaġna, jiftu neħħu ftit ramel, jixtu jordmuha ġar-ramel u l-ħobża kienet issejr bis-sħana li kien hemm. Għan-nofsinhar kienu jlestuna l-ħobża għall-Ewkaristija, x'nofsinhar il-temperatura kienet tkun over 50 u iktar ma nafx kemm kienet tkun. U kienu niftakar għalilhom u għalilna din il-ħobża għadda kemm għamilnija sewwa għall-Qudiesa tagħkom, għalikom insomma, mhux għall-Qudiesa tagħkom għax ma nafx x'inhi Qudiesa. U wara dan għamilna l-Qudiesa hemmhekk ġad-deżert, naħseb hemm ritratti dew x'imkien. Jien m'għandejx imma rajtu x'imkien ma x'ferrejtu. U narah ukoll hemmhekk ferħan ħajtejr. Mhux biss imma bidmu fajnejh jarġa' jirrepeti l-istess esperjenza, l-istess kliem li qal li r-Russja meta konna r-Russja. Kemm jien ferħan għax qed naraw hawnhekk ukoll Ġesu qiegħed mfaħħar u ningrazzjat anke hekk mhux minn dawn in-nies imma minn hawnhekk. U impressjonanti ħafna kellna xi baqgħu ħamsa magħna il-Musulmani hemm iduru. Imma ittendew li qed issir xi ħaġa kbira. Ma jofx xi imma qed issir xi ħaġa kbira, kienet Qudiesa. Dan li nixtieq ngħid li kien bniedem kbir ta' talb u kull ħaġa jidawwarha f'talba, kull fejn kien idawwarha f'talba. U hekk jien naħseb jien xi ħaġa li laqtitni ħafna hi s-silenzju, kemm tlifna s-sens tas-silenzju. Il-misħut, mhux inbidek naħseb jien, il-misħut mobile fixlilna id-direzzjoni ta' ħajjitna ħafna drabi. Is-silenzju u s-smieħ għax għal-moment niftakar għamna xi 5 minuti wara konsagrazzjoni u f'ejn nimmeditaw is-skiet, is-silenzju. Għax Qudiesa dimna naħseb jien xi sija jew u nofs. Ma għamilx xejn speċjali imma ħada bit-temp Dum Mikiel dakinhar. U s-silenzju u t-talb flimkien, is-silenzju huwa talba kien jgħidli, is-silenzju huwa talba. Importanti li ħana nisimgħu iktar milli ngħidu, inqas tgħid aħjar iktar isma' x'qed jgħid dik il-mulej. Jien dan nixtieq ngħid, dan għandi x'ngħid fuq Dum Mikiel, imma jien naħseb li għandna bżonn ħafna l-ispirtu ta' talb. Dan għandna nitolbu Ġesu Ewkaristija b'interċessjoni tiegħu, ta' Dum Mikiel nitolbu ħitina grazzja, jkollna spirtu ta' talb, importanza tas silenzju li moħħna qegħdin niċċelebraw waqt l-Ewkaristija nkunu iffukat fuq dak li niċċelebraw, mhux x'ħanamlu jew x'ħalejna warajna, u wkoll l-importanza ta' l-adorazzjoni. L-adorazzjoni fis-silenzju, mhux kemm ngħidu huwa importanti, imma li inti qed f'hemm preżenti quddiem Ġesu Ewkaristija. Samqalli minn dak li għadna kemm smajna, għamlu ftit ta' skiet quddiem Ġesu Ewkaristija, skiet imma li mhux ta' alienazzjoni, imma skiet ta' talb, kif kien jagħmel ukoll anke Dum Mikiel għat-tard.
Nkomplu it-talba tal-asar wara l-lezzjoni qasira. Id-disċipli ferħu Alleluja, Alleluja. Meta raw il-mulej, glorja lill-Missieru lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Rajt għannax wajin, jina ġejt biex ikolkom il-ħajja bil-kotra Alleluja. Għaxu xed għajne fuċa konta l-qabdejatiju Iva min jissal qoddim kull nisel jibda jsejjaħ liħinja Iħnina tijaw tinfirex tużmin يمكن Kristu birrida tal-Missier huwa l-pedament tat-tama kollha tagħna u tal-qomien mill-imwiet. Nuruh il-feħ tagħna u nitolbuh. Mulej Ġesu, int ħadt fis-santwarju bis-saħħa ta' demmek u tal-qomien tiegħek. Bil-qomien tiegħek wettaqt id-disċipli fil-fidi u bagħthom fid-dinja. Bil-qawmin tiegħek tajtna slim u rġajt ħabbibna ma' Alla. Bil-qawmin tiegħek fejjaqt il-magħtub ħdejn il-bieb is-sabiħ tat-tempju. Int l-ewwel fost dawk li raqdu r-raqta tal-mewt u reġgħu qamu. Namlu kollha intenzjonijiet tagħna ma' dan it-talb. Flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismuk tiġi saltnat ikun titin kif is-semawit ta' fl-art. Ħobna dak il-jum matina llum. Għafrinna d-nabitna bħalma naf t-milu ħatari nadan jiex tiġri iżda l-isna mid-deni u Alla inti rfajt il-bniedem mill-waqatiju u għallejtu għal-dinjità aqwa minn dik li kellu fil-bidu. Ftakar dan misteru kbir tal-ħnina tiegħek u l-dawk li jogħġbok iġġeddidhom bis-sagrament tal-Ma'mudija ibqa' ħarsilhom id-doni tal-grazzja u l-barka bla tmiem
Isem